Hello, u nilqakom lura t-tieni parti tal-isfida tal-Bebbras Island Research Expeditions. Dan il-video ser insolvu l-isfida mill-ewwel parti billi nsibu l-inqas numru ta' vjaġġi meħtieġa sabiex ix-xjenzati jżuru il-gżejjer kollha. Jekk għadkom ma rajtux l-ewwel parti, waqfu l-video hawnhekk u morru lura sabiex taraw l-ispjegazzjoni tal-isfida qabel tkomplu. Issejja nsolvuha flimkien. La darba xjenzati jridu jirritornaw lejn il-helikopter, jistgħu biss iżuru gżejjer li minnhom ikunu jistgħu jmorru u jiġu lura bil-vapur. Dak ifisser li jridu nfittxu gruppi ta' gżejjer fejn. Tista' tivvjaġġa minn kwalunkwe gżira għal oħra fil-grupp. U wkoll tkun tista' tmur lura minn fejn tlaqt. Ġewwa dawn il-gruppi, it-tim ta' xjenzati jista' jivvjaġġa bl-użu tal-vapuri billi jsegwi l-vleġeġ, waqt li jżur kemm jista' jkun gżejjer. U fl-aħħar xorta jirritorna lura lejn il-gżira fejn hemm il-helikopter. Ejja nippruvaw insibu grupp billi nażlu gżira biex nibdew u naraw kemm il-gżira nistgħu nżuru bi vjaġġ wieħed bil-helikopter. Waqt li nagħmlu hekk importanti li nżommu nota tal-gżejjer kollha li diġà żorna sabiex ma nerġgħux inżuruhom għal xejn. Ejja nibdew bil-gżira D. Minn hawn nistgħu mmorru għal gżira F, E jew C. Ejja nażlu li mmorru għal F. Mill-gżira F nistgħu mmorru għal E jew G. Ħanażlu G. B'hekk issa sorna D, F u G. Iżda issa għandna problema. Spiċċajna weħilna fuq il-gżira G għax m'hemmx vapuri li jħalluna nerġgħu immorru lura lejn D jew xi gżira oħra. Dan ifisser li dan mhux grupp tajjeb. Din hija xi ħaġa li tiġi ta' spiss meta nkunu qed insolvu sfidi tal-Bebbras. Tipprova idea u f'daqqa waħda tirrealizza li weħilt u li tkun trid tikkunsidra alternattivi oħra. Din is-sistema ta' trial and error hija parti kbira minn kif il-programmaturi tal-kompjuter isolvu l-problemi tagħhom fuq ix-xogħol ukoll. Ejja morru lura u nażlu rotta differenti. Ejja naraw x'jiġri li kieku nażlu li mmorru għal gżira E minn F. Indunajtu x'ġara? Reġgħna l-istess problema. M'hemmx mod ieħor kif nerġgħu mmorru lejn gżira D minn hawn. Importanti li mmorru lura lejn gżira D, għax fuqha nżilna bil-helikopter. Allura dan ukoll mhux grupp tajjeb. Ejja nerġgħu lura lejn il-gżira D minn fejn bdejna. Għadna ma ppruvajniex immorru lejn il-gżira C. Kif tistgħu taraw, jekk nieħdu din ir-rotta, nistgħu faċilment niġu lura lejn D billi wara mmorru lejn gżira A u mbagħad gżira B. U hekk sibna l-ewwel grupp. U issa, probabbli qed tgħidu imma baqa' gżejjer oħra wkoll. Jekk tiftakru, l-ewwel rajna li nistgħu nivvjaġġaw lura lejn gżira F minn E. Mela ejja nħallu l-gżira D u mmorru fuq il-gżira F bil-helikopter. Issa nistgħu mmorru fuq gżira E bil-vapur. U nerġgħu lura lejn gżira F fejn qed jistennina l-helikopter. Allura hekk sibna wkoll it-tieni grupp. U issa baqalna biss inżuru l-gżira G. Dik ikollna nżuruha weħda bil-helikopter għax m'hemmx vapuri li joħorġu mill-gżira G, jiġifieri m'hemmx mod kif tirritorna fuqha wara li żżur gżir oħra. Dan ifisser li b'kollox sibna 3 gruppi. Xi wħud forsi ħasbu li t-tim seta' jieħu vjaġġ wieħed twil bħal dan. C, A, B, D, F, E u G. Vera li permezz ta' din ir-rotta ix-xjenzati kienu jżuru kull gżira, iżda hemm problema. Fl-aħħar tal-vjaġġ, it-tim ma jistax jerġa' lura lejn il-gżira minn fejn telaq biex jasal lejn il-helikopter, allura dan il-pjan ma jaħdimx. Peress li l-gżejjer jiffurmaw 3 gruppi separati, it-tim ta' xjenzati jrid jagħmel vjaġġ wieħed għal kull grupp ta' gżejjer. Dan ifisser li l-inqas numru ta' vjaġġi ta' riċerka li jridu jagħmlu xjenzati huwa 3. Ejja nerġgħu niftakru kif solvejna din l-isfida. Biex sibna grupp, l-ewwel għażilna gżira biex nitilqu minnha. Imbagħad segwejna kull triq possibbli. La darba sibna grupp ta' gżejjer fejn stajna nivvjaġġaw il quddiem u lura lejn il-gżira minn fejn tlaqna, ifisser li sibna grupp tajjeb. Huwa proprju għalhekk li kellna bżonn nagħmlu 3 vjaġġi. L-ewwel vjaġġ kien il-ħolqa kbira ta' A, B, C u D. It-tieni vjaġġ kien ir-rotta bejn E u F u t-tielet vjaġġ kien dak lejn gżira G. Ħadtu gost jew? Niftakar li meta kont żgħira u bdejt ninteressa ruħi fil-computers, puzzles bħal dawn kienu l-favoriti tiegħi. Ew bilħaq,
Biex solvejtu din l-isfida, intom użajtu ħsieb komputazzjonali. Iffukajtu fuq il-konnessjonijiet bejn il-gżejjer biex issibu l-gruppi. U użajtu algorithmic thinking, jiġifieri ħsieb sistematiku, biex irnexxilkom issibu dawn il-gruppi u tiddeċiedu li mu l-inqas numru ta' vjaġġi li għandhom bżonn jagħmlu x-xjenzati. Dan huwa eżattament it-tip ta' ħsieb li jintuża fix-xjenza tal-computers u fl-analiżi tan-networks. Jiġifieri jekk jogħġbukom sfidi bħal dawn, diġà qed taħsbu bħal xjenzati tal-computers. Jekk ħadtu gost issolvu din l-isfida, tistgħu issibu ħafna aktar bħala fuq il-YouTube channel tagħna. Grazzi tal-li solvejtu din l-isfida miegħi, narakom fl-isfida li jmiss.